Fi żmien 6 xhur il fuq minn 52,000 pazjent li jbatu mill-mart tal-prostata se jibdew jingħataw il-mediċina b'xejn, bl-ewwel 15,000 se jibdew jibbenefikaw minnhom mill-bidu tax-xahar id-dieħel. Dan b'nefqa globali li se tlaħħaq il-5,300,000 euro. Dan se jsir bis-saħħa ta' emendi legali li inkludew il-mart tal-prostata mal-listi ta' kundizzjonijiet kroniċi. Waqt żjara fid-Dipartiment tal-Uroloġija fl-Isptar Mater Dei, l-Aġent Prim Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li dan se jwassal sabiex pazjenti li jbatu bil-mart tal-prostata jifrankaw mal-400 euro fis-sena. Immedjatament, mid-ġimgħa li ġejja, ġifier mill-ewwel ta' Ottubru ħandaħlu tnejn minn dawn il-mediċini illi qed nismgħu li ħajbenefikaw minnhom mal 15,000 ruħ. Mbagħad minn sena d-dieħla ndaħlu żewġ mediċini oħra li benefikaw minnhom madwar 30,000 ruħ oħra. Ġifieri b'kollox bejn 50 u 55,000 ruħ. Il-Ministru Fearn spjega li prostata kbira hija kundizzjoni li tolqot numru kbir ta' irġiel. Il-prostata hija glandola fis-sistema riproduttiva tal-irġiel. F'Malta u f'Għawdex hu kalkulat li hawn madwar 52,000 ruħ milquta minn din il-kundizzjoni u kollha jkollhom bżonn xi forma ta' trattament. U stmat li madwar 50% tal-irġiel ikunu diġà soffrew bi problemi fil-prostata sakemm jilħqu l-età ta' 50 sena, bil-persentaġġ jitla l-75% tal-irġiel sakemm jilħqu l-età ta' 80 sena. Għalli bejn 40 u 50% ta' dawn il-każijiet, il-problema fil-prostata tkun klinikament sinifikanti u appella lil pazjenti biex ikellmu lil konsulenti tagħhom biex jaraw jekk jistgħu jibdlu trattament tal-mediċini l-ġodda li se jkunu ddaħlu fil-formularju tal-Gvern. L-importanti hu li ħadd m'għandu għalfejn jagħmel appuntament ġdid fl-isptarijiet tagħna. Ġifieri s-sistema taħdem billi dawk li diġà għandhom appuntament, iżommu l-appuntament u jingħataw il-parir meta jmorru l-isptar għand il-uroloġista. Dawk li m'għandhomx appuntament jew għandhom appuntament fil-bogħod jistgħu jmorru għand it-tabib tal-familja tagħhom u t-tabib kun jista' jagħtihom il-parir u mbagħad jirċievu formulat ta' approvazzjoni tal-mediċina ġdida. Din kienet weda elettorali tal-Partit Laburista li se tkun qed titwettaq b'mod sħiħ fi żmien 6 xhur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.